Fr.Conrad Sciberras ressa protest ġudizzjarju kontra wieħed mill-vittmi tal-abbuż sesswali Lawrence Grech. Conrad Sciberras qal li Lawrence Grech kien qed jitkellem bħalli kieku dawn l-allegazzjoni jiġraw vera. Dan minkejja li waqgħat ma kien suġġett ta' proċeduri kriminali kontra tiegħu. Qal li der quddiem ir-response team tal-Kurja fuq insistenza tal-istess Lawrence Grech u persuni oħra fil-ġerarkija tal-Knisja. Dan il-proċess bħalissa jinsab quddiem il-Vatikan kif ikkonferma l-Arċisqof Pawl Fr l-ġimgħa li għaddiet. L-Arċisqof Pawl Fr qal dan wara laqgħa mal-vittmi tal-abbuż sesswali. L-istess vittmi talbu l-Knisja biex tieħu azzjonijiet kontra Fr.Conrad Sciberras għaliex allegatament huwa r-raba Sacerdot li abbuża mit-tfal f'dar San Guzepp. Fr. Sciberras qal li dawn l-aħħar azzjonijiet min-naħa ta' Lawrence Grech qabżu kull limitu. U qal li allegazzjonijiet bħal dawn huma serji, perikolużi u persistenti u ma ħallewlu l-ebda triq oħra li flieħu l-azzjonijiet meħtieġa skont il-liġi.